tal-Spiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Il-mulej mid-dawl is-salvazzjoni tiegħi, minn min għandi nilsa. Il-mulej wal-kem tiegħi, quddiem min għandi nitwerda. Dawk li għandhom għalija, l-dewa tiegħi, huma jitfixklu u jaqgħu. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb, ħalli niċċelebraw il-misterja Quddiesa kif inhu xieraq. Narblu ftit il-kuxjenza tagħna, nitolbu maħfra sinċira lill-Alla. Inti salvazzjoni ta' min jittama fik, mulej ħniena. Inti tama ta' min imut fidejk, Kristu ħniena. Inti jena tal-qannisin kollha, mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaffrinna d-nubietna jwassalna għal-ħajja tal-dejjem. Nitolbu il-Quddiesja b'suffraġġju tal-mejjed Robert Ferrante. O Alla li minnek ġejt u ġejt fil-ċekontan nitolbu biex fid-dawl tiegħek nitteħħu kif għandna nġibu ruħna sewwa u bil-għajna tiegħek ngħixu hekk il-ħaq b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix li jsalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni jittra ta' San Pawlu Apostlu lill-Korintin. Ħuti, sal-lum stess kull meta uliet Iżrael jaqraw il-liġi ta' Musè, hemm velu qudiemhom. Dan il-velu jitneħħa meta jerġgħu lura lejn il-mulej, għax il-mulej huwa l-Ispirtu u fejn hemm l-Ispirtu tal-mulej hemm il-ħelsien. Aħna lkoll li b'wiċċna mikxuf nirriflettu bħal f'mera il-glorja tal-mulej. Qegħdin ninbidlu fl-istaġbija mill-glorja għal glorja skont ma jagħtina il-mulej li hu Spirtu. La darba l-ħnina ta' Alla aħna għandna dan il-ministeru ma naqtawx qalbna. Jekk imbagħad l-Evanġelju tagħna jibqa' mistur għal dawk li jintilfu, dawk li l-Alla ta' din id-dinja dal-milhom il-moħħ tagħhom nieqes mill-fidi biex ma jarawx jiddi id-dawl tal-Evanġelju glorjuż ta' Kristu li hu ġbija ta' Alla. Għax aħna l-Ġesu, il-mulej qegħdin inxandru u mhux lilna nfusna. Aħna maħniex ħlief għaddejja tagħkom minħabba f'Ġesu Kristu. Dan Alla li qal ħajiddi id-dawl midlam. Dak hu li jidda fi qlubna biex jagħtina id-dawl tal-għarfien tal-glorja ta' Alla li tiddi f'wiċċ Kristu. Il-kelma tal-mulej. Jammar is-sebħ ta' Alla fartna, jammar is-sebħ ta' Alla fartna. Ħanisma' xi jgħid Alla, il-mulej islim xandar, qrib hi tassew is-salvazzjoni tiegħu għal dawk li jibżgħu minnu biex jammar is-sebħ fartna. Jammar is-sebħ ta' Alla fartna. It-tieba u l-fedeltà jiltaqgħu, il-ġustizzja u s-slim jitbewsu, il-fedeltà mill-art tinbet u l-ġustizzja mis-sema tixref. Jammar is-sebħ ta' Alla fartna. Il-mulej ukoll jagħti il-ġid tiegħu u wartna tagħti il-frott tagħha. Il-ġustizzja qudiemu timxi u s-slim fuq il-passi tiegħu. Jammar is-sebħ ta' Alla fartna. Alleluja, alleluja, alleluja. Natikom kmandament ġdid jgħid il-mulej. Bħalma ħabbejtkom jien, hekk ukoll ħobbu intom lil xulxin. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: ngħidilkom li jekk il-ħajja tajba tagħkom
ma tkunx ħafna aħjar minn dik tal-kittiba u l-Fariżej, ma tidħlux fis-saltna tas-smewiet. Smajtu x'intqal lin-nies ta' dari, la toqtolx. Mela, jekk xi ħadd joqtol ikun ħaqqu l-kundanna. Imma jien ngħidilkom li l-kundanna tisħoq ukoll lil min jinkorla l-ħuħ. Jekk imbagħad xi ħadd li l-ħuħ jgħidlu ġifa, ikun ħaqqu l-kundanna tas-Sinedriju. U jekk jgħidlu iblaħ, ikun ħaqqu n-nar tal-infern. Mela, jekk tkun qiegħed ittella l-offerta tiegħek fuq l-altar u hemm tiftakar li hu għandu xi ħaġa kontra tiegħek, ħalli l-offerta tiegħek hemmhekk quddiem l-altar u mur l-ewwel irranġa maħuk u imbagħad u tella l-offerta tiegħek. Lil min ikun se jtellek il-qorti ħudu bil-kelma tajba mill-aktar fis waqt li tkun għadek miegħu fit-triq li ma jmurx jagħtik fidej l-imħallef u l-imħallef fidej l-assis u hekk issib ruħek il-ħabs. Tassew ngħidlek minn hemm ġew ma toħroġ qabel ma tkun ħallast sal-aħħar 3 ħabbiet. Il-kelma tal-mulej. Per evangelika diktorjantur nostru diritta. Nitolbu lill-Alla l-missier il-bnedmin kollha sabiex inwettqu l-pjan tiegħu ta' imħabba fil-waqt li ngħidu ikun li trid int ngħidu. Sabiex fisem il-mulej Ġesu il-Knisja tippreżenta ruħha quddiem il-bnedmin dejjem lesta l-maħfra u r-rikonċiljazzjoni nitolbu. Sabiex il-bnedmin jgħixu fis-slim bejniethom mhux taħt il-qawwa tal-liġi imma mħeġġin mill-imħabba nitolbu. Sabiex il-ġustizzja tirrikonoxxi d-drittijiet tal-fqar u tippromuovi it-tqassim tajjeb tal-ġid nitolbu. Sabiex il-maħfra u l-imħabba tagħna jiġu qabel kull att ta' qima li aħna nagħmlu nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu it-talbiet personali tagħna. U Alla inti taf li aħna mhux dejjem kapaċi nħobbu u naħfru. Għatina nitolbuk l-Ispirtu Qaddis tiegħek sabiex inkunu nistgħu nofrulek dak li inti stess tajtna. Ibnek Ġesu Kristu Sidna. Amen. Imbirek int mulejana tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li d nofrulek. Frott tal-art u xogħol il-bniedem li minni jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-imbit. Ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-imbit li din nofrulek. Frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minni jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Imbirek Alla għal-dejn. Il-qana mulej Alla tagħna, umli u niedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej minn ħżunieti, widnuk tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-missier li jista' kollox. Ixħed mulej ħarsa ta' tieba u s-servizz li aħna nagħtu u għamel l-offerta tagħna tkun toġbok u tqawwina fl-imħabba tagħna lejk bi Kristu Sidna. Il-mulej magħhom.
nerfgħu qlubna l-fuq. Niżugħ ħajr bil-mulej Alla tagħna. Xieraq tassew jibroddulek ħajr, tajjeb u sewwa li nsebbħuk mis-Sir Quddies, għax inti waħdek Alla ħaj u veru, qabel kull żmien u tibqa' dejjem. U tagħmel f'dawn li ħadd ma jista' jersaq. U int li int waħdek tajjeb u għajn tal-ħajja, għamilt il-ħlejja tiegħek sabiex timlihom f'kull barka u tħenni lil ħafna minnhom bid-dija tad-dawl tiegħek. Quddiemek għalhekk insabu tajja bla ta' anġli li lejl u nhar jaqduk, jitgħaxqu bis-seħħ tiegħek u bla jeda jsebbħuk. Magħhom nissieħbu aħna wkoll u flimkien ma' ħlejjek kollha tal-art u bleħilna jfaħruk, nistqarru u nfaħru ismek u ntennulek l-innu. Quddies, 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 Alla tal-eżerċiti, l-art hija mill-glorja tiegħek, Hosanna fl-ogħla tas-Sinobit, inbirek il-ġej fis-sejf mulej, Hosanna fl-ogħla tas-Sinobit. Infaħruk mis-Sir Quddies għall-popol tiegħek għall-erf u l-imħabba li bihom inti għamilt kollox. Tlaqt il-bniedem ġbija tiegħek, fdajtu fidejh id-dinja kollha biex jieħu ħsiebha, ħalli jaqdi lilek waħdek ħalleq tiegħu u jisaltan fuq il-ħlejjek kollha. U meta ma qadx għal-rida tiegħek u tilef il-ħbiber jagħmilek, inti ma tlaqtux fil-jasar tal-mewt, imma ħennejt waqqaftna kulħadd biex kull min ifittxek isibek. Kemm il-darba minn rajt tħassbat mal-bnedmin u bil-profeti rawilta mistennew is-salvazzjoni u int mis-Sir Quddies hekk ħabbejt għad-dinja li meta waslet il-milja ta' żminijiet battilna l-ibnek li għadini salvatur tagħna li sar bniedem mill-Ispiritu Santu, twieled minn Marija Verġni, għadda ħajtu fostna u kien bħalna f'kollox minn barra fid-dur. Huwa wassal b'xarat tajba tas-salvazzjoni lill-imsejkin, il-fidwa lill-imjasrin, il-ferħ lill-imniktin. Biex jitgħmel ħsieb tal-imħabtek tal-ilu nnifsu għall-mewt u bil-qawwin tiegħu mill-imwiet qalet il-mewt u ġendet il-ħajja. U biex aħna ngħixu mhux aktar għalina nfusna imma għalih li mitwil xoxta għalina minn għandek missier fuq dawk li jemmu bad bħala l-aqwa don l-Ispiritu Santu biex jitemm fid-dinja l-ħidma tiegħu u jagħti l-milja tal-Quddiesija. Nitolbu għalhekk mulej li l-istess Spiritu Santu jogħġbu jqaddes dawn l-offerti biex isiru il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu għaċ-ċelebrazzjoni ta' dan il-misteru kbir li joħallilna bħala patt tal-dejjem. Kif waslet is-sija li jkun imsebbaħ minnek mis-Sir Quddies u li kien ħammil tiegħu li kienu fid-dinja ħabba mal-aħħar huma wieklu bħal ħobs. Birek qasam tal-id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom u lej tiegħek u Alla tiegħek. Ekk ukoll ħal-kalċi bl-Ingliż raddi l-ħajja tal-id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi u lej tiegħi u Alla tiegħi.
Dan hu il-misteru tal-fidi. Kull darba li nieklu dal-ħobż, nixorbu tal-kalċi, nħabbru l-tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk mulej aħna niċċelebraw it-tifkira tal-fidwa tagħna. Niftakru fil-mewt ta' Kristu fl-inżul tiegħu fl-imwiet. Nistqarru l-qawmin tiegħu għal-ħajja u nitlob fil-lemen tiegħek. Waħna nistennew jiġi fil-glorja. Nofrulek il-ġisem mid-dem tiegħu, is-sagrifiċċju li joġob lilek u li jiswa s-salvazzjoni tad-dinja kollha. Ħares mulej lejn il-vittma li inti nnifsek ħejjejt tal-Knisja tiegħek. Għamel fit-tiba tiegħek li daw kollu li jieħdu sehem minn dan il-ħobż u minn dan il-kalċi. L-Ispiritu Sant jaqgħadhom b'isem wieħed u jsiru vittma ħajja fi Kristu għat-tifqir tal-glorja tiegħek. Ftakar mela mulej daw kollha li għal-jom qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton. Dawk li qegħdin jagħmlu offerta u dawk li hawn madwarna, il-poplu tiegħek kollu u l-bnedmin kollha li jfittxuk qalb safja. Ftakar ukoll f'dawk li mietu fis-slim ta' Kristu. Fil-qaddejja tiegħek Robert Ferrante u fil-mejtin kollha li inti waħdek taf il-fidi tagħhom. L-inna l-kollu li jdek missier ħalina tina li mal-Verġni mqazzu Marija u San Ġużepp żewġa mal-Apostli u l-qaddisin kollha ikunu nistgħu niksbu l-bir tas-sema fis-saltna tiegħek fejn marrija kollha meħlusa mit-taqsir tad-dnub u l-mewt insebħuk bi Kristu Sidna li beħen titfawar id-dinja kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Sant kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Alla tagħna huwa missierna, missier li jħobbna, missier li għadirna fin-nuqqasijiet tagħna, missier li lest li jgħinna. Għalhekk bil-fiduċja u bil-fidi ejjew nitolbu l-istess talba li għallimna huwa stess ngħidu flimkien. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnati jkun li trid inti fis-sema ebda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfu bil-minuħa għalina la tdaħħalniex fit-tiġrib eħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħlina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix fis-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina għal-paċi. Mulej Ġesu Kristu minn Alla l-ħajja bil-mewtija kif rid minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispiritu Sant. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni mill-ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomm dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfired minnek.
Dan huwa Kristu, il-ħaruf tal-Alla, li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Stejt kelma waħda, ruħ u l-fejt. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal-ħajja tal-ejjem.
jiswilna l-ħajja ta' dejjem. Gloria al-Missir, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Grazie, Signor Allah. Nitolbu. Saħħaħna mulej mit-qalbina li għamilna biex għal-ħnina tiegħek nħallu minn il-bitta ħżunitna u nimxu qudiem fit-triq tajba bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu.